Nissuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Naħseb qed tgħidu kif wasalna għal din is-sitwazzjoni. Mela l-aħjar li morru ftit lura għal dik il-famuża ġurnata twila li għaddejna minnha xi ftit ġimgħat qabel l-Easter. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed the land. Issa tajli xinti tagħmel. Inni nara ftit kummedja minn barra, x'inti tagħmel? Naħseb di tajbara. Di. Tajba xiex. Is-siġġu li għanna għal waqt iċ-ċerimonja tal-quddies kellu kuxin u spiċċatu u għandi bżonn nbiddilha. Hija ma tawx missom jaħasra kollha bidejk ħabba l-Covid. Mela l-Covid tittieħed mill-patata xkol waħda għandek. Jaħasra m'għandu xejn x'jaqsam jaħasra. U għaj m'għandek sinifiteti inti ta' xkol waħda ukoll. Ejja, ġibha miegħek għax di issa ejja għajni bil-ħaq għax għandi bżonn insib kaxxa għas-suggestion box ejjena. Nerġaw nagħmlu ta' suggestion box is-sena. Kif il-ħin kollu tikkontradjani li għal? Dejjem hekk, laqqas nista' jaħasrejja, ejja. Kollha sew mela nagħmluha ejja. Isma' bidna, is-suggestions jien ħanaqrom waqt l-eżerċizzju tal-ġimgħa kbira. Sewwa, inti m'għandekx għalfejn kollok x'taqsam. Jekk ħataqrom inti minn allura m'hemmx problemi. Dik tajbara, dik. Richard, di tajba lina x'taħseb? Iva, no. Ħadu għahi. Ma baqax huwija se nsibu xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra għal mulej dejjem l-aqwa u l-aħjar. Go get the strap. Go get the strap. Go get the strap. Go get the strap. Nigga, go get the strap. Fuck that. Niggas out here active, blood. What's cracking? You never catch us lacking, blood. Stupid. You think we ain't packing, blood? What's wrong with you? I don't like the way you acting, blood. Get up on. Get the grip. Find the op. Give him the whole clip. That's his call. Pulling up. Shoot up the whole whip. That's his man. Hit him too. That nigga down with him. Check his gram. See who else be hanging around with him. He can get it. Him too. Nigga, go get the strap. Load it up. Spin the block. I know where them niggas at. Where they at? Who they with? Ara x'inhu jagħmel imma kif ma jistgħix. Kif ma jistgħix. Father Robert, tidajx. Proset, knisja ippakjata kenna. U issa qabel l-avviżi għax naf li tkunu qegħdin tistennewa għandi dik iċ-ċajta ħelwa. Isa ħanitilqu għax ma nifilħux iċ-ċajt tiegħu. Ejja. Tafu illi dal-waqt ġej l-Easter u nibdew naraw daqsxejn dak il-bajt ħelu tal-Easter sewwa. Issa ħanara tafux tgħiduli di. Li mi l-ar ġurnata għal-bajda. Ejja, min jafa? Ejja. Xaħat? Jwa, ħadd ma jafa. Ara ġejja, isimgħuha sew. Friday. Taqli l-bajda. Issa, għajmajja sa iqfu. Din is-sena se jsiru l-eżerċizzi bħas-soltu u din is-sena sena milhom jiena għax hawn ċertu qassisin ma jridux jagħmluhom l-eżerċizzi. U għal din is-sena jiena ħsibt
illi ikolna din nara. Is-suggestion box. Ix kombinazzjoni sur kappellan. Rajt bħala dik il-kaxxa. Ma bat ma nafx ġrali. Xin mort biex inħallas. Ma sebtix iktar ma rajtix. Issa jena xi tidni nagħmellek. Issa din is-suggestion box se tkun qiegħda hemm biex jekk ikolkom il-mistoqsijiet ikunu xi jkunu titfawhom ġo din is-suggestion box u jiena nirrispondihom. Willi, qed niddejjaq narak hekk. Anka jien niddejjaq narak hekk. X'tidni nagħmel? Dawk l-eyebrows, dak ix-xar hemm u mhux hemm, imma x'tidni nagħmel? Il-ħajja mhux perfetta hu. Irridu nidraw il-kulħadd. Jien mhux fuq l-apparenza qed nitkellem, qed niddejjaq narak hekk bidwejja. Idrani fader, dan wil il-ġdid. Hekk, ħatta wisq kbira bl-ġrani fader. U nimmissja wes lejla. Missja x'tid missja. Ismani. Għaxinni biex naqlaħħilek dil-bicċa xogħol. Imma issa la ġara li ġara, missek tirringrazzja l-mulej Alla tal-li ġralek, għax inti dik it-tfajla tkellmek u tgħidlek x'tgħidlek, m'għandekx toħroġ magħha għax ma tixraqlekx. Jixraqlek aħjar. X'jixraq li fader lili? Ma baqa li xejn f'ħajti. Imnalla, il-ħadd sagrestan, għax kieku ma nafx nagħmel pinti fader. Mifquwa, Mifquwa. Aħjar għalli, aħjar jek tibqa arrabjata. Għax hekk għalmejn ma terġax tispiċċa mal-Willi. Fuq ma jek titkellema. Jiena suggestion box qed ngħid. Lej fuq l-ex tal-Willi, sa nitwielek jien. Jiena liħor. X'eħsib mhux għalhekk fajtilek hemm, ha? Għandek di u twija wkoll. Konkorrew in-nies jew. Tiċċajta konkorrew x'in-nies faqgħu, ħanejdlek minn hawnhekk tnottaw. Issu xi tlieta, tnejn imlejthom jiena. Imma hekk bil-ħaq qed issemmi di hawn tal-Willi. Tal-Willi di hawn li sabet kappelli ġija, ċowe. Kejk jiġi hawn somma, kejko, għal diko. Għalik. Għax il-Willi ħada ħażin, għandu bżonn jħassra. Jien għala minn dat wejja, iċempel qampina ġdida, xajjejtna rajek. Kultant tiswa xi ħaġa, kultant tiswa xi ħaġa tajtni idea. Semmejt il-qampina ħanejdlek x'ħanagħmel. Ħammur u nibda nagħmlu idoq il-qniepen xejn jieta naqra x'taħseb. Ħammur. Jien nitwihom lu. Fader, ħaner. Mhux issa hi m'għandix ċans. Mur erant il-kappilla dejjem għandi tiġi tqer. Aħjar minni. Le, din bil-forsa għandek. Għalix, ja, mort mar-reġina. Marraġina le, Ma jinteressanix fis-sitta. Il-qrar u ma nistax inqarar qabel. Għandi daw biss x'nikli u suggestion box jibvintorja. Ejja fa. Santadni, għajni. Allora, kif sejjer bħala sagristan? Minni fader, imnalla daħħaltni bħala sagristan, għax kieku ma nafx fejn naqbad nagħti rasi. Imkisser fader. Ġan dritt l-biċċa ta' xogħol għandi dwejja, qatt ma kont imdejja hekk fader. Dan nisa. Nifmek. Will, nifmek. Ejja tifhimni fader. Nifmek għax jiena ħanejdlek darba kont noħroġ ma' waħda. Ja. Ġennitni kienet. Ġennitni. Ara, ġennitni kienet u kombinazzjoni il-ġimgħa l-oħra żewġta. Għax li baqgħet li. Għax taf li dak li nagħmel nogħmlu sewwa.
Imma kultant ħanejdlek kultant jiġru affarijiet. Illi il-mulej jurik it-triq tas-salvazzjoni. U jista' jkun illi dil-biċċa xogħol ta' sagristan għalik jaf tkun il-bidu ta' triq tiegħek. Ara fader, jena m'għandix problema illi tkun it-triq tiegħi. Nispera ma ddumx qiegħda daqskemm dan biex ġinxata marsax lok, imma let's go for it. Imma xtaqt insaqsik laqgħet nitħattu fuq dil-biċċa xogħol tax-xogħol ta' sagristan. Kemm ħanitħallas jiena fader? U jfem, memx paga kbira, għax ħanejdlek, ħanspiegalek. Għax dan ix-xogħol ta' sagristjan, irid ikollok devozzjoni kbira u l-importanti illi b'dak li tagħti inti ħatirċievi lura. Fimt? Namluha fader, b'xi mod jiena dejjem nirċievi lura. Kellu bżonn jitlaq li da dwejja fader, imma x'għandi dwejja. Ħanejdlek għax jiena diġà ħsib tal-kollox, u jiena biex naljenak ftit jien taf x'għamillek. Għanu għalġu? Le, ħanalmek id-doq il-qniepen, x'taħseb, Dejjem xtaqt. Veru? Bejwa minn żgħir, minn żgħir. Trid illi nagħlmek il-qniepen. Fader, Pini, ejja law. Kamer. Assajja ħajja li mnando u l-qniepen il-kappellana, lumbu. Ejja, tlaq nejja. Ma nistax. Ma tistax. Ma l-tqattat il-kelma, ma nistax, dejjem stajt, dejjem ofda, fader, ta' Kulħadd xorti ħwili ħi, dejjem off. Ma nistax. Ħammur. fader. Ha? Naraħ stram dal-axħar. Veru, isu għandu xi ħaġa strana. Isu għandu għaw il-ponta, rajta, isu Il-baqon? Le, il-baqon dejjem kien fader. L-imġiema mnejka fader, l-imġiema. Issa, ara, Willy, ismani sewa. Issa, il-qniepen kollha għandhom nota differenti. Sewa, issa, ara, din per eżempju din hija dong, ismaħħa. Tija waħda? Tijela. Tija kbira fader ta' Tiet il-bajt, ġidduq il-njepele. Għaj, ma' Willy ħasra, biex għandi l-bajt jena, indoq il-niepen m'għandekx inti. Badejt il-ħat li użajt dik il-kelma ta' U għajja mitfun mi għajsur kappilla. Imma wara kollox il-bajt mux kullħat għandu. Imma t-kwistjoni tużaħom xiew lew. Ma jena għalek inħobbok li l-ek hemmint ħelu Willy ħasra. Is-inti dejjem zon f'moħħok sewa. Il-niepen inti meta tiġbidhom ikunu qegħdin jitbandu. Eżatt, iġbri inti meta tiġbed, ara, meta tiġbed inti ħaddoqqa sewa inti toqgħod attent biex tieħu inti il-kontrapis, sewa tieħu l-kontrapis u tittoqgħod attent biex terġa' tiġbed l-isfel. Titlaqix hekk ara, bravo, Toqgħod attent imma kappilla. Issa, oqgħod attent li ma titlax magħha, Għaj, ma tista' titla' magħha. Ejja ħanejnek, ma tistax tgħid ħanejnek. Ħażin, ma kif inhu? Mċempel, żgur. Alright. Għajdinna kif marret l-operazzjoni, ta'? Iva, zonna formati dot, grazzi. Xallek? Għat jamlu l-testijiet u ħaj operawħ, dak għandu xi 8 punti. Mela jirbħu l-liga. Vedi. Jemma nafxet id-deda kif jarani zomwerwer minni, et jammutetti ma nafx. Innejlek xidnu boħxon, mil-biraħ sal-lum ġi 10 darbit jiprofa jqer. U trejna? Aj ma fader, raqdit li saqajja.
Għaditlek sajt mela kemm ilek għab. Mit-tlieta, biżgur inkun tal-ewwel. Tlieta ġejt 3 sigħat qabel għal-qrar. Skużani, Fader, nibt. Fimni mhux biret tiskuża ruħek, ma malla u lil kull min inqas ma dawk. Ġara li qed tibki issa. X'għamilt? Taf il-film Spastażi li nħobb nara. L-ostrej nerġajna ma jistax ikun nibqa' naħfirlek għax jrid jiddispjaċik, inkella xejn qed tiġi tqer. Imma Ġesu ma qalx li San Pietru. Aħfer, ma ngħidlikx 7 darbiet, imma sa 70 darba 7. Ejja, mittiħlejthom kollha ibni ta'. Ara, mur ma' qudiemi, għajt simgħu għaddejk saw daqsek. Le, din darba ma rajtx film Spastażi. Ma x'għamilt? Ħadsem fihom! Ħadsem fihom! Le, ma filmjawnix, Fader. Mela għajt li xqed ħawwar, dan nerġa' nsammaru għalek postu. Ok, ħanajdlek. Dak mortant il-Willi, għazat qabel surprise party. Willi, ġibtlek l-affarijiet ta' surprise party. Willi. All right. Twaġġanix, Willi. Jina Penny, mux Willi. Esset, nefem. Inti taqlebielu l-Willi, ħammu l-najdlu. Fejn minn għalik li sejjer, int ħatibqa bħalek maluq, fimt? Imma l-Willi jħobbok tant. Muħatajt xejn. Ma nistax ma ngħidlux dak li kbar ħabib tiegħi. Għandek raġun. Sakemm. ħatfitni Fader, daħlitni fil-kamra tagħha u l-affarijiet li għamlit li qatt ma rajthom fil-film Spastażi. U int ħadd gost? Le, għall-ewwel imma mbagħad. Na Fader, ħaqni penitenza kbira. Tini! Le. Xiex le? Mux tal-li u-sentik, tal-li inti ħaqqek premju ibni. Premju, mort ma tfajla tal-ikbar ħabib tijaj. U int titittini premju, penitenza tini, Fader, tini! Kalma, min jien biex ingara l-ewwel ġebla. Jena zabuna t-nejdlek, tinix bil-ġebel? Kassa, ma tix tifimni. Veru, illi dali għamilt u ħażin u mux den ta' ħabib. Tajjeb ta' ħbiberija kbira, pro fl-istess ħin bis-saħħa tiegħek il-Willi qatt mu ħerġa' joħroġ ma' dik il-ħta. Tidajx, Fader, Ħalliela kont se ngħidu, jien ma nidajx, xi qassis. Kif ħada l-Willi? Ma qal xejn ju. Sinjal tajjeb ġifieri ħada sew ukoll. Le, ma qal xejn għax jien għadni metlux, issa kif ngħidlu iċempilni. Inti jonqos, ġa ċempel il-kappellan? Nibsa minnu dan il-moment. All right, okay, settle down, ħanibdew, ejja. Aħjar, għax għand il-ġim waraw. Ent, sejra l-ġim jew? Ġajandi. Il-ġim l-Australjan, ġajandi. All right, ejja, mela, għal-min ma kienxaw is-sena l-oħra. Ta' kull sena jkolli nagħmel il-farsa, daw il-mistoqsijiet li preparom il-kappellan. Mbagħad daw id-domandi noħroġhom minn hemm u nipprova dittajt nirrispondihom. Il-kappellan ma ġiex. Provajt inċempillu ma. Ħej, ċempellu xejn il-kappellan. Għax imċempellu qiegħed, anzi, not in a position to respond. All right, iqfu please ħanibdew. Mela, l-ewwel mistoqsija. Imma ħna tlaqna l-ewwel ċuċata. Mela, għaliex taħsbu illi Alla l-ewwel krea lill-Adam u mbagħad krea mara? Għana jidlek jien. Għax rix ħaġa ħjar.
Okay, settle down. Nsibx wafda sugra. Okay, xi fissru litri AD u BC. Mela, BC tfisser before Christ. Fiex? AD ta' dak ta' Kakkupardo, Alternattiva Demokratika. ċajta bħal di ma titħaqlix. Għandek twejja, ġejna unek biex nabdu sija nitnejku, jaqasra. Jisek sor mill... dal-klim waqt l-eżerċizzi. Ejja, fl-axħar, għanna domanda ftit sura. Li min jaf min kitiba d-domanda. Jekk ikolli xi ngħid ma' ħabib tiegħi għax inkun għamiltlu xi ħaġa li mhux suppost għamilt. X'għandi nagħmel? Jien, ħan nirrispondiha jien. Jekk hu ħabib ta' veru, ma missux għamel biċċa xogħol bħal din mhux vera. Good point. Ekku, imma il-ħbib ukoll jiżbaljaw, jiena kieku naħfirlu. Però mbagħad skonċiex ukoll ta' mhux ħadkun ħarġet li mal-boyfriend u naħfrilha. Naħfirlu. Kieku biex jemma l-intieħ inġibbu vjola u laqqas jintaraf mill-qarabala. Il-qarabali jaħdar naħseb li għattajt inti brunġil. Ara, missejtu l-laħar bid-bifwit il-għazel, Ara xmuħri tandu, Inħobbok pini. Ejja, aqbad it-triq u għajdlu issa. Iva, najdlu imma nansib moment li nkunu għedna. Ejja, ma għajdlu, għanħelsuha. Il-Bobby. Ara, il-pini jixti għajda xaħġa, Willi. Għajd li s-siebi. Ma l-aħjar tkunu għedkom, le? Aħjar, għax bħalissa, issa ħin il-xol, ħallu s-sagristan jaħdem. Tajjeb, fader, ħallina naqqa għedna, mur il-xol ent, ħanaħt mnaqa. Jina u naħdem. Ma nibqawnek u għatara kif jaħdem sagristan kif suppost, mux kif kien qabel fader. Mela, irġiel, l-ewenis, grazzi tal-li ġejtu għall-istedina tijaj. Tajjeb, bħalma tafu, daw il-familji għawnek jerfaw il-vari dejjem festi ġimma kbira qabel is-sagristan Noel, u xkien jismu, Raymond, nsejtu. Noel. Ma kienx jizom il-konflus. Pero il-folja inqelbet minn dul-ħat jinsagristan. Għax l-ispejjeż huma kbar u għalhekk ġibtkom hawnhekk biex naraw min ħajoffri l-iktar sabiex ikun jista' jerfa'. Irridu nħallsu biex nerfaw. Mhux għalija ta' għall-ispejjeż tal-knisja anke x'issa inqasmet inqampjena bal-kappum taf kif ħabba l-qampjena. Irridu l-qampjena. Taħlet murdina. Insomma, ejja, mela, irġiel ħanibdew l-ewwel offerta biex terfaw għal prezz ta' 100 euro min joffri 100 euro? 100. Nerfaw l-familja tagħna. 100. 200 nerfaw aħna tavella. 200 għal tavella prosit. 300 ta' sekna fordja. 300 Lugo. 300. 300 ħalli għal Lugo jien. 300 Lugo, mela 300 Lugo ħatmur Lugo sa' kemm forsi salf. Titterfa salf għal 1000 euro salf. 1000 euro terfa. 1000 euro sinjuri jerfa salf. كم؟ 1000 100 1000 Kemmu ħelu illi bil-ferħ taħħas ħażin, rajtu kif jimxi x-xogħol fader. Pipe. Kif ħanibqaw? Fuix. Għara fuqiex, u fuq il-flus li għandek it-tini? Preċizament 42,409 euro, u l-15 cents. Ejja, tijomna.
Tijomlu, għax jien m'għandi xejn. Alla volja, hemm dawk il-15 cents. Kont selliftom lok jiena. Għara xbin, li għandek it-tini fit-teċtini. Għax, iż-żmien qed jgħaddi u l-paċenzja taqbes. U ħana meċa waħda nispiċċa. U għamel int. Ma japportani minn xejn li tgħid għamel. Fimt? Tuk ċans bħalissa għax miskin għaddej minn moment ħażin. Aħferlu. U għandu xaffirlu, Nħobbok fini da, ma xkabib fini. Għandik tal-ħin għal-bijak fini. Muħatajt xejn. Nistax ma għajdux dak li barra tiegħi. Għandek raġun. Sakemm. U sinjuri ninsabu hawnhekk sabiex niċċeleb. Għatfaw! Maġi ħadd tal-funeral tal-ħabib tagħna il-Pini. Mhux bil-fors. Għaliex sinjuri dali qed taraw hawn taħt. U għamel xi ħaġa f'ħajtu. U għamel fuq li għamel. U dil-ħaġa li għamel ma kellux il-bajt. Illi jmur u jgħid il-min għamilha. U għalhekk mulejn itolbok li ddaħlu l-ġenna miegħek. Jekk jidħollok, abba mieru. U ħabba l-qrejjen kollha li tella tħoll ħajtu. Mut jabal! Għanajdlu da. Għanajdlu. Skur sar najdlu. Oh, father. Jena l-Pini. Hello. Il-kappillan, il-pallar, fejjad. Ġej, ħan il-bez, ġej. Mela rwin torqod, father. Ej, jgħid li fejjad. U le, father, jinkem nejdlek li se nejdlu. Xinu? Iġifiri nċempit li fit-tlieta ta' filgħodu biex tgħidli illi ħatajdlu li ma morx. Father, tidajx. Ismani, ara ma daġax qajjimni fit-tlieta ta' filgħodu biex tgħidli xi ċuċċatek lili. Ja ħasra, father, kont eċitat. Tara. Ismani, ara, tarom daw il-ħut. Nistħajlhom jisnaw maħna. Jien dik il-gapi. Ħanelabu dil-logħba, int ma tistax toqgħod il-gapi għax bimnierek xi għaw ma bħalhom xi pexxi spada jrid ikun. Jew xi Moreno bħali. Morena xejn. Morena dak żbalwet ħawad bħali. Morena dik il-mazza uċija illi telat bil-vodka fil-Fivision. Isimawni ħara, isimawni tnej mela. Aħna iltqajna hawnhekk mod paċifiku biex il-Pini jgħid xi ħaġa lilek sewwa. Issa ħjar tgħidlu milli terġa' tqajmni fit-tlieta ta' filgħodu għax jien ħanoqtlok floku. U jien għalfendi għaliex noqtol il-Pini minn tant. Le, toqtol qatt fil-ħajja ma jqisu jiena fil-modu di dire li qed ngħidu. Intom komplu. Jiena just in case ħaniġbor l-affarijiet li nkissru minn hawn tafx kif janqara xi ġried jew hekk. Ara, inti taf li inti l-ikbar ħabib tiegħi? Mhux ovvja li naf, u inti ma ħatamel xejn li ħatweġġaqna lek minn xi nkwitat. Qatt. Forsi darba biss. Da xi jista' jkun illi għamiltejja faqqa toqgħodx tiddejja. Żgur mhux se tirrabja. Jien nirrabja? Sorry, signor. X'inhu jien? Xejn, nagħmel magic scene, Jorġu. Are. Li mhux berik, ngħidu li eżorċizzju għaddej. Jar, titħol il-kontert.
هو انت تخبط يوم القيادي اسمع ايه ما عنديش ناقصه فيها دي لا ما عندكش تقصى كنت انت ما محو في الغنوة بدك تستصيح له عنه فركه صحيح جابوه خد بس سكر ليه؟ جبت شفتها ما تسكر مسكت لي قبل انت سكرتنا مجمدة كيسو السرجنت هذا في الستة الصدى يمسوا شغل شبلو خليت الموبايل برا انت ما تقومش موبايله مش تحطونا الموبايل شفر يداوي انا انتفع مش تعبان انا اول ما حصل فيرا ندوب انا للمدى ما نصبنا اسمع ليه افتح بابا مراتيات هنا كويتا لا توصل كنت فوق دكتور اوتو الصوتور على البريد تجي ما عندكش فين ورا البريد ولا قصدك اصلا ونص بيجوا ورا البريد الستة فرقوا اسمع ضحكوا علينا ولا فيلم قلقوا عينيكم حاجة مسحت الرياليزا دي ده راجل سالفة حياتك عشان تيجي تفايلة ديك أرى خليها ايدنا عشان يجي احنا ما صارش لا قال لي فتكت عشان الشيء فاهمين قال خنزير على بيلي مال انت جاي على بيلي ما تفايلتي هاي عملتوا شيء كوين كنت مكسر على أمي مش تحسب لي أعمل تحسب لي أعمل Però il-punt qed timmissja inti, il-punt taf x'inhu illi da meta Maranda saba ma' tliet irġiel oħra ta' u mbagħad xi ilha tajjeb biex tgħeddu biex ma jikxifix għamlet li għamlet. U għamlet. Insomma, dak il-punt. ħanajdu jena. Willi, jaqqat ma nasalna minnek ħsara, jena nħobbok. Li sar, mustax nerġa' nidubru minnek li sar. U jiddispjaċini, pero nixtieq li neqpa' ħbieb jena u inti. Jekk għandek tkissirni, kissirni. Jekk għandek tbiċċirni, biċċirni. Jekk għandek ittini. Ista kif tlesti, nerġu namlu ħbib. Zaħmuż daqqatha. Fl-ħajniħru da. Daqsek. Sfugajt. Kollox jista' jarġa' jiġi lura normal. Dik l-aħħar daqqa kelli bżonn. Bini. Ejja naw. Għax jiena dik Mara, għassi soqla, damellik. Waħba u koll. Ej, ta' klimma u d-nejja. Sorry, father. Dik. Kont nħobba, kont nafda, imma saqt il-krettu kolla. U jien, preferi ħabib bħalek, billi Mara, ejjela. U bekk, ġejna dro. Dro kif? U għax l-għad niftħu qalbna. Miena darba mitlek bieċa xulek u għazmatlek. Tiftakar meta morna l-ġita ma tal-kazin meta tal-ewwel doqqom mal-banda ta' Sant'Indri? U għammok għamlen ġimma kontenta? Jien hemmhekk mortlok mommok. Mort li mommik! You got that milk money. I got that milk money. You got that milk money. I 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 got that milk money. Heard you in the mood for a little milkshake. Welcome to the Dairy Duchess Love Factory. I could
the girls up in the club, hating assholes, but I don't give a fuck. Running amok, owning the spot, buying the bar like I bought all these rocks. I've been working all week. Now where the hell is my drink? Hair and nails on fleek. All my girls on fleek.